Adrian Delija huwa l-ewwel kap tal-Partit Nazzjonalista li se jkun qed jieħu paga mill-partit barra paga bħala kap tal-Oppożizzjoni. Il-Gazzetta Kulħadd żvelat kif fi ftit kliem se jkun qed jieħu paga doppja. Il-kapijiet ta' qablu ma kinux jieħdu paga mill-partit għax dejjem hemmnu li bħala Prim Ministru jew kap tal-Oppożizzjoni kienu diġà jitħallsu tal-irwol tagħhom. Iżda Adrian Delija jaħsebha differenti. Saħansitra t-talba għal paga li taqbes 30,000 euro kienet waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħa. Biex bil-madwar 45,000 euro li jdaħħal kap tal-Oppożizzjoni ikun qed idawwar madwar 75,000 euro fis-sena. Iżda dawk li jieħdu ħsieb il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista infurmawh li ma jkunx xaq li tiżdied paga li sa ftit ilu ma kienx tittieħed, għax Simon Busuttil kien jitħallas is-salarju ta' kap tal-Oppożizzjoni. Delija ltaqa' mal-grupp tal-finanzi u fost dawk li infurmawh li m'hemmx lok għal dan is-salarju kien hemm ċertu Malcolm Gusto li qallu kif il-Partit Nazzjonalista diġà għandu problema jlaħħaq mas-salarji li għandu bħalissa. Anke l-Malta Today irrappurtat it-talba l-paga ta' Delija mingħand partit b'25 miljun euro dejn. Però Delija il-paga jrida u konferma dan f'intervista li kellu. I think there is nothing at all untoward about somebody who is doing a full-time job receiving a salary. Żied li fil-waqt li apprezza li ħaddieħor maħax salarju ma jara xejn ħażin li hu jitħallas. Iktar minn hekk Delija jrid jimpjega 6 min nies fl-uffiċċju tiegħu. Fost oħrajn irid jimpjega lil Pierre Portelli, editur maniġerjali ta' The Malta Independent bħala Chief of Staff tiegħu, u għalih ukoll qed jitlob salarju sostanzjali.